Irridu imbidlu l-Mediterran minn baħar ta' traġedji għal baħar ta' opportunitajiet u l-Fondazzjoni għat-Turiżmu fil-Mediterran se tgħin biex dan iseħħ. Għal dan il-Prim Ministru flaqa mal-Bord tal-Amministraturi tal-Fondazzjoni. Biex dan iseħħ, Muscat identifika 3 sfidi: l-assigurazzjoni tas-sigurtà għal kull min jgħix u jżur il-pajjiżi Mediterranji, sforz biex il-baħar u l-ambjent tal-madwar ikunu mħarsa u miżmuma fl-aħjar stat u li l-pajjiżi jkunu kapaċi jadattaw għall-avvanzi teknoloġiċi biex jibqgħu kompetittivi u jipproteġu l-konsumatur. Filwaqt li esprima sodisfazzjoni li l-Gvern Malti qed jinvesti f'din il-fondazzjoni, tant li fl-aħħar budget il-Gvern ivvota 300,000 euro propju għat-twaqqif tagħha, appella biex iktar gvernijiet jipparteċipaw u jinvestu l-kapital huma wkoll. Il-qafas tal-Fondazzjoni huwa msejjes fuq 3 punti ewlenin, propju id-dialogu bejn il-partijiet interessati, l-edukazzjoni, permezz ta' twaqqif ta' ċentru ta' eċċellenza turiżmu u l-ospitalità fil-Mediterran u l-attivitajiet fosthom is-summit li ta' kull sena jiġbed il fuq minn 800 uffiċjal minn madwar id-dinja. Il-Ministru għat-Turiżmu Edward Zammiklu istenna li l-prijoritajiet tal-Fondazzjoni jimxu id-fit mal-politika tal-Gvern. B'intraprendituri prominenti u persuni influenti fis-settur politiku, il-Bord tal-Fondazzjoni laqqa fih nies li ġejjin minn sferi diversi tas-settur turistiku fil-Mediterran. Il-Bord tal-Fondazzjoni fakret li l-Mediterran jilqa' terz tat-turiżmu globali, għaldaqstant huwa żmien opportun li din ir-rata tkun salvagwardjata permezz tat-tnedija tal-Fondazzjoni li se tgħaqqad is-settur turistiku mal-Leġislatur.